L-istrateġista ewlieni fid-Dar Ċentrali, George Vital Zamit, li hu inkarigat bit-tħejja tal-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista, ma jaqbilx mad-deċiżjoni tal-istess partit li ma jsirux dibattiti bejn Alex Borch u Adrian Delija fit-tellieqa għal min se jilħaq kap ġdid. Dan l-aħħar żvilupp ħareġ wara li One News, il-ħamis filgħaxija, ikkuntattja lill-istess Vital Zamit ftit wara li matul il-jum ġew pubblikati regoli mill-Kummissjoni Elettorali tal-partit. Regoli li jistabbilixxu li Adrian Delija u Alex Borch ma jistgħux jiddibattu bejniethom u saħansitra lanqas jistgħu jsemmu lil xulxin f'intervisti li jsirulhom. Ma dan, iż-żewġ kandidati wkoll mhux se jitħallew jaċċettaw intervisti minn kmamar tal-aħbarijiet oħrajn apparti n-nett, la darba jintemm il-proċess intern ta' due diligence u tibda l-kampanja. Fil-fatt, il-parteċipazzjoni tagħhom se tkun suġġetta għal linji gwida mill-aktar estremi, fosthom li l-partit irid jagħti permess minn qabel għal intervisti li jkunu se jsiru fuq pjattaformi tal-medja indipendenti. Dan kollu f'tentattiv li tinħebal qasma ċara u kbira li hemm bejn Alex Borch u Adrian Delija. Dwar dan tkellimna bit-telefon ma' Vital Zamit li jesprima n-nuqqas taqbil ma' regoli simili li ġew diskritti minn bosta bħala antidemokratiċi. Jien f'dinja ideali, naturalment, qabel ma wieħed imur għal l-elezzjoni ta' kap, ikun hemm dibattitu fejn jinqasmu u jsiru mistoqsijiet fuq l-idejat tagħhom. Tajjeb, ġifieri jiena dik nara xi ħaġa normalissima. Jiena għalija proċess ta' kap, elezzjoni ta' kap, iva għandu jkun hemm proċess ta' discerniment, ta' mistoqsijiet, ta' skambju tal-idejat, jistaqsuhom il-ġurnalisti, jiena hekk nistenna, qed tifhem? Ma bla dubju, ġifieri jiena insegwi ftit il-politika, laqqas nista' nimmaġina jien li min issa sa' elezzjoni ta' kap. Allura kif se nkunu nafu aħna x'għandhom f'moħħhom. Vital Zamit saħansitra sostna li din hi sitwazzjoni li lanqas biss kienet jimmaġina. Ma alla ħares, ma nafx. Laqas nista' nimmaġina jiena illi min issa sakemm jinħatar kap ġdid mhux sa jkun hemm dibattitu, jiġifieri ma kontx qed ninviżiġja dak ix-xenarju. F'mument minnhom ukoll, Vital Zamit kellu dubju jekk dawn ir-regoli u mhix minnhom, tant li talab lil ġurnalist biex jispjegalu sew x'jgħidu. Ħansaqs lilek għax jaf għandek dettalji iktar minni. Din hija xi ħaġa temporanja sakemm jgħaddi due diligence u allura jiftkun nomina, jew sal-aħħar net, ta' xaqas jiena ma naf. Le, sal-aħħar net fil-verità qegħdin. Jiġifieri mhux se jkun hemm debate sal-aħħar net? Mhux se jkun hemm debates bejniethom. U laqqas jistgħu jirreferu lil xulxin, jiġifieri laqqas jistgħu wieħed jekk jiġi intervistat jirreferi għal ieħor u viċi versa. Fit-tmiem din it-telefonata, Vital Zamit talabna biex qabel tiġi pubblikata l-istorja u stess jikkonferma dak li ntalab jirreaġixxi dwaru. Fil-fatt, One News ta' ċans li Vital Zamit jagħmel dan. B'dan tal-aħħar jerġa' jagħmel kuntatt mal-ġurnalist u jikkonferma dak li jgħidu regoli, filwaqt li reġa' tenna li jippreferi li jkun hemm id-dibattiti. Iżda minn barrek, l-istrateġista tal-Partit Nazzjonalista tenna li dak li jagħtih il-komfort u li fl-aħħar ta' dawn ir-regoli hemm klawżola partikolari li tajt li dawn jistgħu jinbidlu.